Il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni ma sabet l-ebda provi dwar xjat ta' korruzzjoni mill-Ministri Owen Bonnici u Giulia Farrugia Portelli. Dan joħroġ minn rapport tal-Kummissjoni brabta ma' programm tal-aħbarijiet Franċiż l-allegazzjonijiet infondati dwar l-iskema ta' programm ta' ċittadinanza b'investiment li issa jirriżulta li ma kienu xejn għajr gideb. Il-programm tal-aħbarijiet Franċiż kien semma li kien hemm trattament preferenzjali ma' dittat tal-avukati u l-klijenti tagħhom għax skontu iż-żewġ ministri kienu ħbieb tagħha. L-istorja li kienet ġiet imbuttata mill-Partit Nazzjonalista u l-Establishment attakkat liż-żewġ ministri fi stil tipiku ta' dawk li jridu jagħmlu ħsara lil pajjiżna akkost ta' kollox biex is-sarraġa ħareġ bil-fatti li din ma kienet xejn ħlif gidba oħra. Fuq il-midja soċjali ż-żewġ ministri kummentaw dwar dan l-iżvilupp u rew is-sodisfazzjon tar-rapport tal-Kummissjoni kontra l-korruzzjoni, anke jekk kienu jafu u konvinti li l-programm Franċiż instigat minn idejn moħbijin tal-Establishment Nazzjonalista kien sempliċiment qed jikdeb. Il-Ministru Owen Bonnici tenna li dak li qed jippruvaw jagħmlu n-nies mitħla tal-Establishment huwa ċar, jiġifieri li jirrikorru għal attakki personali. Intqal li attakkaw lill-membri tal-Gvern u lil kull min b'xi mod u konness anke qraba bla indiema ta' xejn. Il-verità u dak li hu sewwa għalihom ikunu biss dettall u mhux importanti, saħaq Dr. Bonnici waqt li nnota l-Establishment Nazzjonalista li jippretendi li għandu dritt divin li jgverna dejjem ma jafx aħjar. Minnaħa tagħha l-Ministru Giulia Farrugia Portelli qalet li fix-xhieda tagħha quddiem din il-Kummissjoni spjegat li dan kien attakk sistematiku fuq pajjiżna. Itenniet li ġurnalisti Franċiżi kienu talbuha intervista dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment u f'intervista ta' ftit iżjed minn kwarta ma staqsewa xejn fuq dak li suppost ġew għalih. Minn dan ir-rapport tal-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni ħareġ li l-allegati ħbiberiji tal-Ministri kienu insinifikanti u redikoli. Fil-każ tal-Ministru Bonnici bħal ħadd ieħor u kien avukat prattikanti sal-2013 fil-professjoni tiegħu, waqt li fil-każ tal-Ministru Farrugia Portelli saħansitra jmorru lura għal meta hi kienet fil-primarja ta' 10 snin u kienet tkun fuq l-istess van tal-iskola ma' membri tad-ditta ta' avukati. F'tem ta' ġimgħa dan kien it-tieni każ fejn instab li l-Establishment Nazzjonalista ivvinta l-gideb fuq il-Partit Laburista fil-Gvern u l-membri tiegħu. F'każ preċedenti l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u l-eks Ministru Michael Farrugia wkoll ma nstabux ħatja ta' korruzzjoni mill-istess kummissjoni, brabta ma' laqat jew rigali l-involvew lil Jorgen Fenech. Il-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni preseduta mill-imħallef emeritu Lawrence Quintano u tinkludi wkoll l-eks Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo u l-avukat Philip Magri. Iż-żewġ ministri tennew li l-onestà tirbaħ fuq il-ħmieġ u episodji u attakki bħal dawn minn min għandu l-intenzjoni li jrażżan il-ġid mill-Gvern Laburista jimlewhom b'aktar enerġija minn qatt qabel biex ikomplu jaħdmu biex jagħmlu d-differenza għal ġid tal-poplu kollu.